bdajtu qegħdin magħna, issa ħanejdulkom ċaw ma' diska tal-art li ktibna aħna. Mela l-ewwel ħanejdu lajt it-tajjeb lil kulħadd. Subscribe. Mbagħad ħanejdu Like and share. mbagħad ħanejdulkom narawkom darba oħra, mbagħad ħatitfawna belsa kbira, u mbagħad ħanejdulkom saħħa u ċaw u ħankantaw mar-ritmu ta' Baby Shark li żgur ta' fuq. Tlaqna? Tlaqna. Subscribe. Like and share.